Il-budget għas-sena d-dieħla se jiġi ippreżentat nhar it-tnejn 27 ta' Ottubru li ġej. Dan tħabbar mill-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela f'diskors li għamel fit-tmiem jumej ta' attivitajiet li saru mill-Partit Laburista f'Kennedy Grove bit-tema niċċelebraw il-ġid għal Maltin. Hawnhekk Dr. Abela sostna li bħala pajjiż se jkollna budget aqwa minn ieħor. Irridu nagħtu sinjal ieħor b'saħħtu favur il-familji tagħna. Dan is-sinjal b'saħħtu għall-familja Maltija se nagħtuh ukoll fil-budget li Clyde ser iressaq nhar it-tnejn 27 ta' Ottubru. U nagħtikom garanzija li kull miżura li daħħalna sa issa mhux biss se nżommuha imma se nsaħħuha. Se taraw ukoll l-inizjattivi ġodda. U dawk nistgħu nwettquhom għax għandna ekonomija b'saħħitha li qed trendi u li qed toħloq il-ġid. Tal-pajjiż kompla jimxi ħafna l quddiem bi gvern maqut u b'saħħtu favur il-Maltin u l-Awċin kollha u hekk ser ikompli jagħmel. Dr. Abela tenna li l-moviment immexxi minnu se jibqa' iġib ħafna bidliet fosthom dawk favur id-drittijiet ċivili waqt li sostna li fadal aktar bidliet xinkisbu mill-Gvern Laburista. U llum niġi hawn u ngħidilkom li għandi entużjażmu akbar minn qatt qabel biex inkomplu nirriformaw. U flimkien Melix u min u t-tim kollu tagħna se nġibu aktar bidliet, aktar inizjattivi u aktar xogħol favur tagħkom. Moviment li huwa dejjem aktar miftuħ għal aktar idejat li lest ikompli jaħdem ma' kulħadd kif irnexxilna nagħmlu f'dal-aħħar snin. Tal-moviment kien katalist biex ġibna bidliet li dan il-pajjiż kien qasbis joħlomhom sa ftit ta' snin ilu. Matul dan id-diskors, Dr. Abela semma 3 stejjer umani fosthom dak li grazzi għas-servizz ta' endoskopija avvanzata li ddaħlet fl-Isptar Mater Dei, persuna li tkellmet miegħu qalet li l-kura qed toħodha f'pajjiżna stess li waqt li ma trix titlaq għal kura fir-Renju Unit hawn saq li l-moviment immexxi minnu se jibqa' jħoss il-polz tal-poplu. U dawn huma l-istejjer li jagħmluni gburi ħafna li mmexxi lil Malta, lil pajjiżna illi tant inħobbu. Pajjiżna illi l-familja jpoġġiha l-ewwel u qabel kollox. Il-familja li tant ħabbatni idejat u ġilidna għaliha biex tkun rispettata u rikonoxxuta fid-diversi forom tagħha. Il-Prim Ministru Robert Abela għalaq id-diskors tiegħu b'messaġġ b'saħħtu. Ejja nkunu protagonisti fil-bidliet kbar li ġejjin għal dan il-pajjiż, il-pajjiż li huwa tagħkom il-familji kollha, il-pajjiż li huwa tagħkom iż-żgħażagħ, il-pajjiż li huwa tagħkom l-anzjani, il-pajjiż li huwa tagħkom is-self-employed, ħaddiema u negozji kollha li fih irridu nagħmlu l-ġid għall-Awċin, li fih irridu nagħmlu l-ġid għall-Maltin kollha. Grazzi minn qalbi.